Kienna l-ewwel ta' Mejju 2004 meta pajjiżna ssieħeb bħala membru tal-Unjoni Ewropea f'referendum li kien sar il-maġġoranza tal-poplu għażel li pajjiżna jingħaqad ma' dan il-blokk li fil-preżent huwa magħmul minn 27 pajjiż. Bħala ċittadini Ewropej fil-Parlament Ewropew għandna l-membri parlamentari li huma l-fuċi tagħna ċittadini Maltin. Fost l-ewwel membri parlamentari li kienu ġew eletti fil-Parlament Ewropew kien hemm dak illum 9 snin wara. Huwa il-Prim-Ministru ta' Malta Joseph Muscat. Miegħu kienu ġew eletti Ġona Tart-Montalto, Louis Grech, David Casa u Simon Busuttil. Illum fil-Parlament Ewropew jirrappreżentaw lil pajjiżna hemm 6 MPs. Fl-aħħar jiem Claudetta Bella Baldacchino, Marlin Mizzi u Roberta Metzola Tedesco Trekkas ġew eletti wara elezzjoni każwali biex ħadu post Louis Grech, Edward Cicluna u Simon Busuttil li ġew eletti fil-Parlament Malti f'din il-leġislatura l-ġdida. Flimkien magħhom jirrappreżentaw il-pajjiżna fil-preżent fi Brussell u Strasburgu hemm Ġona Tart-Montalto, Joseph Kuxkir u David Casa. Is-sitt Europarlamentari jiġifieri tliet għall-ġodda u tliet antiki fadlhom ftit aktar minn sena jokkupaw din il-kariga qabel ma f'Mejju tas-sena d-dieħla l-elettorat Malti jkun imġiel jerġa' joħroġ jivvota f'elezzjoni oħra din id-darba tal-Parlament Ewropew. Fost il-ħidmiet li għandu pajjiżna u gvern ġdid ta' żmien li ġej hemm dik li fis-sena 2017 Malta se jkollha f'idejha il-Presidenza tal-Unjoni Ewropea.